Il-kampanja elettorali pożittiva tal-Partit Laburista komplet ukoll matul ir-raba' ġimgħa u l-aħħar ġimgħa sieħa ta' din il-kampanja elettorali bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Din il-ġimgħa bdiet b'mass meeting fl-Imqabba fejn quddiem folla mill-isbaħ il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tenna li l-għażla 30 ta' Mejju hija dwar kompetenza, kredibilità u responsabilità. Dan filwaqt li saret il-maratona xbir ta' fondi mill-Imqabba fejn il-Partit Laburista ġabar is-somma rekord ta' aktar minn 1.8 miljun euro. Dan filwaqt li ħadd filgħodu Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela organizzat diskussjoni dwar il-persuni b'sabbiltà fejn sostniet l-inklużjoni se tibqa' fiċ-ċentru tal-politika ta' Gvern ġdid Laburista. It-tnejn sar dibattitu fl-Università ta' Malta fejn il-Prim Ministru Robert Abela kien mill-aktar konvinċenti quddiem l-istudenti u qal li l-għażla 30 ta' Mejju li ġej dwar il-kompetenza fit-tmexxija tal-pajjiż. It-tlieta sar it-tieni dibattitu f'din il-kampanja elettorali dak tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela kien konvinċenti waqt li l-Kap Nazzjonalista Elix Borg inqabad ma jafx id-dettalji anke dwar dak li qed jipproponi hu stess. L-erba' il-Prim Ministru żar l-investiment multimiljonarju li bħalissa qed isir mill-kumpanija ST Microelectronics f'Halkirkop dan fid-dawl ta' investiment li jlaħħaq il-250 miljun euro fil-faċilità ġdida tal-kumpanija wara li l-Gvern għaddilha l-art. Il-ħamis ħareġ ċertifikat pożittiv dwar l-ekonomija Maltija dak mill-Kummissjoni Ewropea fejn fit-tbassir tagħha ħareġ li pajjiżna jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan filwaqt li l-ħamis filgħaxija sar it-tielet dibattitu f'din il-kampanja elettorali bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap Nazzjonalista Elix Borg. Hawnhekk Dr. Abela sostna dwar l-importanza track record biex pajjiżna jibqa' wieħed stabbli u ambizzjuż għal ġejjieni. Din il-ġimgħa komplew l-attivitajiet tal-Partit Laburista man-nies fil-Karkara il-Mosta, Birkirkara, Raħal Ġdid, fir-Rabat maż-Żgħażagħ, l-Isla u Ħalqormi fejn il-Prim Ministru kellu laqat mill-isbaħ u kompla jispjega l-viżjoni tal-Partit Laburista għal futur ta' pajjiżna permezz tal-manifest Int Malta, manifest elettorali li se jkun miegħek f'kull pass. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna.